Kien ħabta ta' 11:15 filgħodu li Sinjura Michelle Muscat bdiet it-tielet sfida tagħha tal-għam b'Risk Marigold Foundation. Sfida illi bdietha qabża minn dejn it-torri tal-Alis fin-Naxxar li ser toħodha sal-port ta' Marsamxett. Sfida ta' 10 kilometri li qed tagħmilhom proprju b'ġest nobli. Friħi varja minn forza 3 l-4 f'direzzjoni kontra l-qatfa tagħha, Michelle Muscat temmet b'suċċess li sfida tagħha tal-itwal għawma li għamlet sissa Brisk Marigold Foundation. From North to Port, sfida li damet sal-ħin tal-4:30 ta' wara nofsinhar, meta qatfa wara oħra spiċċat fil-port ta' Marsamxett f'5 sigħat u 40 minuta. Tul ir-rotta kien hemm bosta Maltini li stenewha max-xatt, mod speċjali fil-Belt Valletta, iżda l-ewwel tan-nieqa ta' Wila u Lieda Soleil Etwali u żewġha il-Prim Ministru Joseph Muscat. Bejn nifsu ieħor sqarret magħna li għalkemm kienet ilha tipprepara l-għawma minn Novembru, din ma kinitx sfida faċli għaliha. Illum kien wieħed minn dawk il-baħrar li minn fuq l-art kulħadd jaħsbu li żejt, imma fil-baħar ħafna kurrent. U ovvjament vera ikun hemm mumenti fejn tibda tħossok minflok sejra l-qudiem tkun sejra lura, imma wasalna wkoll. Dan kollu bil-għan li nġabru l-flus għal Marigold Foundation mid-donazzjonijiet tan-nies permezz tal-SMS u t-telefonati. Nisperaw issa li dan il-lawma tiġbor lan li għamilnija li niġbru l-fond għal Marigold Foundation ħalli nkunu nistgħu ngħinu lil dawk li verament għandhom bżonn. Din hija t-tielet darba li Michelle Muscat tagħmel din l-isfida. Fl-2015 Muscat qasmet il-fliegu bejn il-Gżejjer Maltin b'distanza ta' 6 km. Is-sena ta' wara għawmet miż-żonqor tal-Port il-Kbir b'distanza ta' 8 km u din is-sena ir-rotta tagħha twalet għal 10 km.